Malta aktar b'saħħitha, Malta aktar ġusta. Din hija l-għajta li biha l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna ppreżenta l-ewwel budget ta' Gvern Laburista li huwa mibni fuq 6 prioritajiet. Il-budget jinkludi 250 proposta konkreta intiżi li jbidlu d-direzzjoni lejn tkabbir ekonomiku illi jilħaq lil kulħadd. Dan il-budget ġie mfassal fuq pjan. Mhuwiex xi accounting exercise biex iqassam li xi dipartiment jew ieħor għax hekk kien isir fil-passat. Kull miżura ta' dan il-budget ġiet marbla sew u dawk biss l-iktar li jissodisfaw l-ogħla prijoritajiet tal-Gvern ġew magħżula. Fil-budget il-Ministru tal-Finanzi elenka qatt ta' wedi li llum huma parti mill-programm tal-Gvern u li fis-sena illi ġejja ser ikunu qegħdin jitwettqu. Hawn il-Ministru tal-Finanzi ħabbar li f'Marzu li ġej il-Gvern kif wiegħed qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali ser irraħħas il-kontijiet ta' dawlu l-ilma u bekk iħalli aktar flus fil-bwiet tan-nies. Wedna li se nraħħsu il-kontijiet ta' dawlu l-ilma u se nagħmluha. F'Marzu 2014 se nwettqu l-wegħda elettorali tagħna li naqsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma b'medja ta' 25% u 5% rispettivament għal familji. It-tnaqqis fil-kontijiet se jħalli aktar flus fil-but tan-nies. Dan it-tnaqqis se jħalli impatt qawwi u tajjeb fuq l-ekonomija Maltija. Alice in Wonderland se tħalli aktar minn 25 miljun euro fil-bwiet tal-familji. Da mingħajr ma jkun hemm effett negattiv fuq il-finanzi. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li l-pjan għat-tnaqqis fil-kontijiet jinsab on track. Fl-istess ħin għaddejja ħidma biex il-ġenerazzjoni tal-enerġija taqleb għal gass. U qal li fi żmien li ġej il-Gvern ser jistudja l-possibilità li jagħmel pipeline tal-gass. It-tieni parti tal-pjan se jkun li jorħsu l-kontijiet għan-negozji fl-2015. Din hija l-effiċjenza ta' kif għandhom isiru l-affarijiet. Dwar l-Malta l-Ministru tal-Finanzi qal li l-Gvern qed jaħdem biex ipoġġiha fuq sisien finanzjarji sodi fl-istess ħin li jiġi implementat pjan li jassigura provvista tal-elettriku adekwata. Edward Cicluna qal li l-Gvern fejn jista' beda jadotta politika ta' stabilità fil-prezzijiet tal-petrol, diesel u gass. Qal li l-Gvern apparti l-prezz stabbli ta' dawn it-tliet fuels sal-aħħar tas-sena qed jiggarantixxi stabbilità fil-prezz tal-petrol u diesel sa Marzu illi ġej. Edward Cicluna ħabbar li ser iwaqqaf lil Malta Oil and Gas Corporation ser jinċentiva investiment fl-enerġija nadifa. Ser iddaħlu sistemi innovattivi ta' dwal fit-toroq kif ukoll ser isir proġett pilota ta' intelligent street lighting f'Għawdex.